Gunju. Fix-xahar ta' Gunju jibda l-istaġun tas-sajf. Jisbaħ kmieni u jidlam tard. Gunju, ix-xahar tal-baħar u l-villeġġjaturi. Gunju, ix-xahar tal-vaganzi u safar, min imur u min jiġi. Iżda fix-xahar ta' Gunju jiġu ċċelebrati l-festi li tant aħna l-Maltin imsemmijin għalihom. U bla dubju għalina l-qormin ix-xahar ta' Gunju huwa għażiż għaliex fih niċċelebraw il-festa tal-patrun tagħna San George Megalomartri. Sa' minġran itqabel fil-Knisja tagħna isir it-tfarfir u jiddenda lid-Damask. Barra fit-toroq jibdew jintramaw lantarjoli u pedestalli. U aktar ma toqrob il-festa dawn aktar jiżdiedu bil-famuż park prinċipali, bit-trufejn, blanġin dorati, bi-statwi storiċi, bandalori u pavaljun b'disinji mill-aqwa. Fil-Knisja tinħareġ il-fidda, jintramaw l-linef u l-brazzi tal-kristall mill-aqwa. Jintramaw 12 l-artal, b'gandliri primi, bit-triħi bojot, bil-bitzilla uniformi, bit-twapet, bil-vent artali tal-fidda u homor irrakmati bid-deb, bil-ganutell u b'terħa ħamra bellusija irrakmata bid-deb, bil-karti tal-glorji, u bil-gandliri sekondi tal-fidda. L-artal maġġur jitlibbes il-fidda, jitpoġġa it-tapit il-kbir li jagħti l-presbiterju kollu u li dan huwa uniku f'Malta. Jitlibbes ukoll bil-ganupew ta' tridijiet. Tintrama l-fidda fuq l-artaletti u meta jasal lejliet il-festa jintrama r-rakmu famuż tal-ventartal kunna pew u terħa mill-aqwa disin ta' Nikola Zammit. It-tnejn, iħruġ ta' San George minn Niċċa mal-ħoss tal-murtali ta' 8 iqlub qormin jitħeġġu u jisiru bla sabar sa' ma jasal fil-għaxija. Dawk tal-irħula qrib inislu l-kelmiet ta' waslet il-festa ta' San George u il-qormin bdew u jiddeċidu li jiġu igawdu il-manifestazzjoni ġorġjana. Ma' nofsinhar mota solenni, akkumpanjata bil-ħoss tal-murtali mill-laqda 23 ta' April. X'in jasal fil-għaxija in-nies bil-mijiet tibda risqa lejn it-Tempju Ġorġjan u tassisti għal funzjonijiet ta' entużjażmu ta' ferħ kbir mal-ħruġ tal-vara akkumpanjata bid-daq ta' nipel tal-banda u sparar. Il-festa issa tkun fl-qwa tagħha. Fil-Knisja Arċipretali jisiru tridijiet bil-Qudiesa u bil-responsorju bil-mużika sabiħa ta' Giuseppe Camilleri. Barra, Michela Generali u kuljum bid-daq tal-marċi mill-Banet Ġorġjani, San George Martri u Anici. U xi ngħidu għall-primi vespri tal-lejliet il-festa u l-Qudiesa ta' Solenni ta' Jum San George. Mijiet ta' nies jattendu għal dawn il-funzjonijiet u jieħdu sehem fis-sagramenti mqazza. U xi ngħidu għall-bnadar mal-arbli u l-mixela fil-għaxija tal-festuni imdendlin magħhom. Aħna l-qormi mhux biss nagħmlu festa fil-Knisja u barra, imma wkoll inżejnu djarna. It-twieqi u parapetti b'xi fara żgħira ta' San George.
Din il-festa antika tagħna kienet u għadha tiġbed eluf ta' Maltin u dan bir-raġun. Għandna knisja armata b'dak kollu li titlob parroċċa antika. Armar kullimkien speċjalment minn fejn tad deprċissjoni, sparar u banet u ferħ ma' kullimkien. U jum il-festa fil-għaxija, mijiet u mijiet ta' nies tiġi għall-ħruġ ta' San Ġorġ mill-Knisja. U hemm eluf ta' għajnejn iħarsu lejn San Ġorġ u f'qalbhom u minn fomhom inisslu l-kelmiet kemm int sabiħ San Ġorġ. Jinħaraq is-salut u kaxxa Spanjola. F'dan il-ħin il-qlub Ġorġjani jkunu mfawra bil-ferħ u fl-istess ħin b'xi dema f'għajnejhom u dan għaliex ikun fadal biss ftit sigħat mill-festa. Intant, kull minn fejn jgħaddi San Ġorġ jiġi minn uħ minn folol ta' nies u warmar artistiku kbir, anġli, trufejn, bandalori u pavaljuni. Iż-żewġ gażini fil-armoniċi tagħna, Aniċi u San Ġorġ Martri, isellmu l-patrun tagħhom u tal-belt pintu bl-aktar mod dinjetuż. U fl-aħħar jasal id-dħul ta' San Ġorġ fil-Knisja, akkumpanjat minn murtali ta' lwien mill-isbaħ fis-sema. Xmara ta' nies tinġabar fit-triq il-kbira sal-Knisja l-Ċipretali fejn din ukoll tkun fgata bin-nies. U hawn jilħaq l-aqwa tiegħu l-entużjażmu. Niepel, banda u kanta n-niet. U kif il-vara għażiż ta' sbuħija rari tal-patrun tagħna San Ġorġ titħol fil-Knisja titkanta l-antifona fejn tkun akkumpanjata minn nies miġbura fit-Tempju Ġorġjan. Isir kemm tgħim l-Arċipriet u tagħlaq il-festa bil-barka sakramentali. U wara li jiġu ħutna tan-nar isir ringrazzjament lill-Alla u lil San Ġorġ talli kollox ikun mar sew. Imbagħad il-marx tal-aħħar. Għalhekk, bir-raġun kollu kull wieħed minna jgħidlek, kemm int sabiħ San Ġorġ tagħna. Mhux għax ibnek infaħrek jien. Ġmielek imsemmi ma' Malta kollha, magħruf ismek kullimkien. Viva San Ġorġ u viva Oliedu il-Ġorġjani!